Il-kultura bħala valur globali din hija tema tal-programm kulturali maħsuba x-xhur li ġejjin meta pajjiżna se jkun qed iħejji sabiex f'Novembru ssir il-laqgħa tal-kapijiet tal-Istati Membri tal-Commonwealth magħrufa bħala CHOGM. Il-programm għandu lan li jċelebra d-diversità ta' kulturi li nsibu fi 53 pajjiż tal-Commonwealth u li jirrappreżentaw terz tal-popolazzjoni tad-dinja. Fuq kollox dan il-programm kulturali se jagħti l-opportunità lill-artisti Maltin jimirħu barra minn xtutna. L-artisti li se jieħdu sem fil-programm kulturali jinkludu l-Kumpanija Nazzjonali ta' Sfin li se tella prestazzjonijiet fl-Indja u fil-Malazja, il-Cosmos Wine Ensemble li se tkun fl-Awstralja u l-mużiċisti tal-ġazz li sejrin il-Kanada. Se jitellaw ukoll wirjiet fl-Afrika t'isfel u f'Londra. Il-Ministru għall-Affarijiet Barranin George Vella saħaq fuq l-importanza tal-multikulturalizmu bħala għodda importanti u realtà li tassigura l-paċi bejn in-nazzjonijiet. Min-naħa tagħha Phyllis Muscat li tmexxi Task Force ta' CHOGM stqarret li m'hemmx forma aħjar mill-arti biex il-pajjiżi kollha tal-Commonwealth jiċċelebraw id-diversità. Iċ-Chairman tal-Kunsill Malti għall-Arti Albert Marshall għalli dan id-dialogu kreattiv bejn l-entitajiet, l-artisti u l-udjenzi minn 6 pajjiżi differenti għandu jservi ta' mudell għal-futur biex flimkien jaqsmu l-esperjenzi, jitalmu u japprezzaw aktar l-arti u l-kulturi tal-pajjiżi kollha.